Il-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija ta' Malta sostniet li l-kontroll u tnaqqis tal-inflazzjoni għandhom ikunu l-ogħla priorità tal-Gvern sabiex jissalvagwardjaw il-kompetittività tal-ekonomija Maltija. Hekk kif in-negozji qed ikomplu jiġġieldu biex itaffu l-ispejjeż li qed jolew fil-waqt li jibqgħu kompetittivi. Il-Gvern qed jippjana li jintervjeni permezz tal-iffissar tal-prezzijiet tal-ikel bħala mezz biex jittaffa l-effett tal-għolji tal-ħajja. Il-Malta Chamber tissostni b'mod sod li l-pożizzjoni tagħha kontra dan l-intervent dirett fis-suq, mhux biss bħala kwistjoni ta' prinċipju, iżda wkoll għaliex l-intervent se joħnoq biss il-kompetizzjoni għad-detriment ta' kulħadd. Interventi bħal dawn jordnaw lill konsumatur biex ikollhom xirja restrittiva ħafna ta' oġġetti ta' ikel magħżula mill-Gvern. L-istqarrija tgħid li l-pjan li qed jimxi fuq il-Gvern huwa wieħed regressiv u jfakkar fl-20 ta' snin ilu meta l-Gvern ikkontrolla s-suq minflok ippromuova l-kompetizzjoni permezz ta' monitoraġġ u regolamenti xierqa. Il-Malta Chamber argumentat li l-iffissar tal-prezzijiet mhuwiex soluzzjoni vijabbli għal kwistjoni komplessa tal-għolji tal-ħajja. Mossa bħal din ma tindirizzax il-kawżi fundamentali tal-għolji tal-ħajja. Komplet tgħid li hemm affarijiet li l-Gvern se tagħmel biex itejjeb it-trasparenza għall-konsumatur mingħajr ma jindaħal fl-iffissar tal-prezzijiet. Dwar dan il-Malta Chamber qed tħeġġeġ lill-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur li tieħu ħsieb dawn il-kwistjonijiet biex taqdi l-irwol tagħha b'mod effettiv u trasparenti. Il-Malta Chamber esprimiet ukoll li tħassib tagħha dwar il-mod kif il-Gvern innegozja l-iskema hekk kif l-operaturi tas-suq ġew kuntattjati individwalment mill-Gvern u mħeġġa biex ikunu konformi ma' dak li qed jgħid il-Gvern. Il-Kamra tal-Kummerċ sostniet mill-ġdid il-pożizzjoni tagħha kontra dan l-intervent dirett fis-suq biex bekk jiġu żgurati kundizzjonijiet l-istess għal kulħadd u ambjent kompetittiv li jiffunzjona bis-sħiħ għall benefiċċju kemm tal-komunità tan-negozju kif ukoll għall-konsumaturi in ġenerali. Dan għandu jsir b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-komunità kummerċjali biex jiġu indirizzati l-isfidi ekonomiċi u soċjali.